il-mistidna tagħna llum hija Dr. Bernice Sant. Dr. Sant, meta mmorru u qegħdin nitreferu għas-saħħa mentali, eżatt x'in kunu rridu nifhmu biha? X'inhi eżatt? Mela, is-saħħa mentali hija kif il-moħħ jiffunzjona. Issa meta ngħidu saħħa mentali, meta ngħidu xejn away, għax irridu ngħidu saħħa mentali tajba jew saħħa mentali mhix daqshekk tajba. Issa jekk is-saħħa mentali hija tajba, mela dak li jkun jista' jiffunzjona normali fl-affarijiet li jagħmel on a daily basis. Imma jekk is-saħħa mentali ma tkunx daqshekk tajba jkollu problemi eżempju biex imorru għax-xogħol, biex hu mis-sodda, biex jagħmlu affarijiet li huma vera ġenerali li kulħadd jista' jagħmilhom u jsibhom normali fil-ħajja ta' kuljum. X'konnessjoni hemm bejn is-saħħa fiżika u s-saħħa mentali? Eħe, issa rridu nifhmu li kull ħaġa li l-ġisem ħa jagħmel ġejja mill-moħħ. Jiġifieri il-moħħ jkun qed jgħidlek li ma parti tal-ġisem irid imexxi jew jagħmel. Issa apparti minn hekk hemm dawk li ngħidulhom l-ormoni, l-hormones li ma ċertu movement, speċjalment fejn jidħol physical activity, eżempju, meta tagħmel attività fiżika, ħa joħorġu ċertu hormones bħal nistgħu nsemmu eżempju l-endorphins li jafu ħafna bihom dawk il-feel good chemicals jisom, li ħafna jgħidu mort sa għamilt mixja jew ġirja u ħassejtni tajjeb. U hemmhekk hija l-konnessjoni bejn il-moħħ u l-ġisem li jekk il-moħħ ma jkunx irid jiffunzjona b'mod sew, il-ġisem mhux ħajtik li jagħmel dak li tkun tixtieq tagħmel. Meta persuna tgħid alright, jiena jista' jkun li mhux qed inħossni tajjeb, jiġri s-saħħa mentali mhux daqshekk tajjeb. Kif kont qed tispjega tajjeb inti qed tgħidilna li tidentifikhom billi tinnota ċertu affarijiet jew fatturi milli inti tkun qed tagħmel fil-ħajja ta' kuljum. Huwa importanti li wieħed jirrealizza li hemm problema, allura huwa tajjeb li nibda nagħmel xi ħaġa fuqha biex ma jkunx passiv. Eħe, issa jekk tidħol problema tikkonsidra x'tip ta' problema u hekk għax hemm ħafna nies li malli jħossuhom naqa' ħażin, pum, jsejħulha depression. Jew depressjoni bil-Malti. Imma it's not the case, xi kultant kull ma jkun hemm just changes da mhux kulħadd ħajħossu tajjeb f'kull ġurnata. L-aħħar ħaġa li t-telespettaturi x'parjir tagħhom jekk jinnutaw li forsi qed ikun hemm ċertu instabilità. Jiġifieri din jgħidu sma tinħossni ftitek. Mhix xi ħaġa gravi, però tinħossni ftit sedentarja jew sedentarju u tinħossni ftit anzjuża llum. X'parjir żgħir li nistgħu nagħtu lit-telespettaturi tagħna? Idealment tieħu miżuri li huma b'xejn, completely b'xejn, li actually tagħmel attività fiżika, titkellem ma' nies li inti tafda, issib support group nies li jistgħu jgħinuk, u ma toqgħodx tibża li titkellem ma' nies professjonali għax fl-aħħar mill-aħħar jekk ikollok uġieħ ta' ras ħadd mur għandi t-tabib. It's the same thing fejn jidħol il-moħħ. Trid tiġi kemm jista' jkun normalized u li mixejn billi tmur u titkellem ma' psikoloġista. Fl-aħħar mill-aħħar ma tkun qed tagħmel xejn ta' barra minnha. Grazzi għal. Grazzi li. Grazzi aktar l-ħin li għamiltu, nispera li t-telespettaturi sabu dawn il-ftit minuti għal saħħtek interessanti. Grazzi.